Fi Pjazza San Giorgio fil-Belt Valletta, persuni ta' kull età jistgħu jgawdu minn bandli b'differenza. Bandli mhux kif imdorrijin insibu fl-irħula madwar il-pajjiż li jkunu limitati biss għat-tfal, iżda li waslu wkoll mużika kontemporanja mit-teatru għal ġol pjazza. Tkellimna mal-kompożitur Ruben Zara li qalilna li s-sena li għaddiet din l-installazzjoni żaruha mal-5,000 persuna. Fi-16 il-ġurnata li ġejjin, kull bandla mit-8 li hemm installati tista' toffri opportunità lil pubbliku biex jisma' mużika li toħroġ minn ġod teatru għal ġod triq. Din is-sena il-mużika għal bandli nħolqot minn 3 kompożituri, Alex Vella Gregory, Albert Garzia u Mario Sammut, li deskrivew l-esperjenza bħala waħda sabiħa iżda wkoll ta' sfida hekk kif ridu jikkomponu mużika li tinbidel skont in-numru ta' persuni fuq il-bandi rispettivi. Sfida li kellimna dwarha wkoll Ruben Zara. Sa din tista' tidher bħala xi ħaġa faċli ma mhix għax l-istruttura trid tinħadem b'tali mod li inti jekk għandek 3 jitbandlu għandek trio, jekk għandek 4 għandek kwartett sa 8-piece ensemble. Ġifieri jisu għandek orkestra żgħira li qed topera imma qed topera bis-saħħa tal-partiċipazzjoni tan-nies. Alex Vella Gregory qalilna li l-mużika li kkomponaw hija ispirata minn istil barokk u rinaxximentali. Minkejja li din hija l-mużika li normalment jikkomponi, stqar li kienet esperjenza mhux tas-soltu għaliex kollox kien magħmul fuq livell diġitali. L-idea hija sempliċi, l-idea hija 8 vuċijiet, vuċi minnhom minn dawn it-8 vuċijiet hemm l-innu tal-belt, l-innu tal-futbol tal-belt, u madwaru hemm joħolqu vuċijiet oħra joħolqu din il-mużika polifonika tissejjaħ. L-idea hija fil-fatt li din hija installazzjoni tkun fil-qalba tal-Belt Valletta u bħala tribut biex ngħidu hekk għall-Belt Valletta, l-idea hija li huwa mibni fuq propju xi ħaġa daqshekk importanti fin-narrattiva tal-Belt Valletta. Biex bekk is-sbuħija ta' Pjazza San Giorgio se tkun qed toffri attrazzjoni iktar mis-soltu fil-jiem li ġejjin.